Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Fior di Vita, Kassar Air Condition Systems, Sphinx, Good Earth, The Hive Childcare Center, OK Home, Sunlab, OnlineIntimates.com, Bimania Party and Fancy Dress Supplies, Customize Nation. Hello. Edaw. Edinaw. Kontanajt, edinaw. Ma 4 minnis, vera beautiful human being. Yes, indeed. Minti tellift li l-buzz ta' kollu. Li waqajtni għannek. Kif waqajtek għannek? Għaxet tidher ħdejja. Le, jina vera t-namilek komplimenti Le, il-produċa ta' xemx. L-outfit li libsa. Di sponsor ta' ummi. Vera sabiħa. Thank you, Francis. Xinti, black Francis belt, Boutique. blue belt, yellow belt, xint. Bat najlek, ta' meta nifqalek snin. What you want? All right. Hello, guys. Seriously, illum, thank you, Sunlab. Le, vera dal-faqqa b'dan noċċari, I must admit. Carlos. Very job, Carlos, look at me. Proset, artist, ja? Speċi ta' Thank you. We're here with, really, and I mean it. Yes, ankajna. Dawn nis vera tal-ġen. ħanibda. Anna. Owen ili nafu. Old friends. New friends. Old fil-veru. Mux għalilek. U għaj intizar minni għanna 10 snin. Owen nafu minn Zoom, minn xarban kimma minn nażmin konna nitkelmu ħafna fil-profon ta' xanna. Niftakar, kontaj. A life stories u ma simili. And I really love the way he thinks u meta għalu li l-issa tajġi kont vera kontenta. Nathan persuna attur eccellenti, ma naf Castillo. Dat tifel attur brillanti. U bada minnek qalb ġentili, qalb sensittiva u vera persuna intelligenti bis-serjetà. Ma għandek żmien. 22. Inħossnet nitkellem ma xaħat tampari, ma ta' nitkellem miegħu. Nistajkom. Għawek għanna lil Chloe, she is another fantastic artist. Yes. Absolut. Bravissima. U isma, għaxbert nistama isni daw il-prezentatur. Kulħad brav, ma vera! I promise. Jina tinħallik. I promise. U also such a sunny person. Le, dik vera, notajta minn dejjem jina, bissima li għandek. Curious to get to know her. U Mirjana u kol, ili fan minn bidu tal-minn snin, like, you are always very different. Dik li għandek inti. Your style is very unique and I love it. And very gutsy. Keep pushing. Very gutsy. Jgħidulek xie jgħidulek. Keep pushing. Le, u Bravo. aħna jien inħossni li I relate, għax aħna konna wkoll very gutsy fil-karriera tagħna. Tipo ħadna riski u ġejna naqala bidna mill-li għajdu n-nis. Speċi ta' allora vera napprezza. Dik il-libsa żgur ġifieri. Ħadd il-podcast kollu, nistgħu ngħidu xi ħaġa serja. All right. Xeħi, paqbat mija kien kollu għansi. Iqaf. So, barra li ovvjament għandek talent tal-bliħ, I'm a fan of how you handle things. Vera, I'm a fan of how you handle things. Vera napprezza. Keep pushing the envelope. Vera kurjuża l-insir nafek, u ovvjament persuna tal-ġen oħra li għanna maħna tiddoqna l-pjano bħalissa Annali! We love you! Annalise and her private little zoo. Yes. Issa taraw, kolla jibdew ġejjin bil-mod. Għaw xie sebba tiqtates u 3 klip. Isma, peress li daw ma tantx jafu l-xurxin, ma tantx jafu l-xurxin. Jafu ftit, ma mhux ħafna. U jista' jsir Għamur ma lajf il-logħba. Ija, għamur ma lajf. Għadġi ħamur sigla. Għax għandi ġembi xibdew jitkellmu huma, nkella ħatoqgħod titkellem inti u ħaddejja. Sigla! Ġejt color coded mal-kaxxa tal-Sphinx, Carlos. Proset, Abigail, għalek ħassejta ġofini. Rajta kemm ifaq il-kaxxa tal-pastizzi. Jindemat l-ek li jisek pastizz, proset. Għana bat miegħek illum għandi. I don't know why. Grazzi Hansa, mela sekond qabel nirresel Hansa. Ħatibda, the honors ħatibda Mirjana, ħassib id-domanda. All right. Tajdilna ħassaqsija. Aħmar. Ferra, anka li, please. Mela, li tajt. Fadal abjad. Kollox għanna minn kollox. Murġib Carlos minn fridge, garson. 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 Murlem. Murġib pejja minn fridge. Master Pepe, Thank you, Hansa. Thank you, Charlo. Ija, Hammur. Bidver tal-ġen.
Vera ġobni għandhom ukoll imbit b'8% alkohol. Ciao Carlos. Mela, għajdina Mirjana. Għan nistaqsi lile. Le, li ma tistax. Lejlek ma nistax? Ma jek titin wieġbek iktar tard. Sewa, bejniet. Mux ta' Istiktar għandi kursi ta' bil-imkunna fil-risposta. Għax għan nispiegalek, aħna darba staġun. U nisqallunna 3 staġuni, nisimaw likom. Pero xorta ħanajdek, senjura, ġifiri. La Mirjana tkun taf, ħanajt ukoll. Mela, go. Mela. Nistaqsi lilek. Għax kolli gursitek ma nkunx naf lilek nafek f'żajra mill-iskola, ovvjament. Mill-iskola, Mirjana u Nathan. Kif titratta konverzazzjonijiet diffiċli ma dawk li tħobb? Jiena nobot il-confrontations. Jien vera oqtolni u noqot nikkonfronta taf kif u noqot nħu argumenti li ma nħuġ gost bihom u li ma jġibux mux fan, il-ħajja mux nkollu fan, imma conversations with a negative trait u bsing vera niddeq ġveri ħafna drabi I avoid. That's problem, eh? Jina bil-kontra tijak kompletament. Jekk ma nikkonfrontax u ma namiex konverzazzjoni, literally ma norqoġ bil-lejl. Ħafna, għax ma nkunx nista' eżempju bearing the thought of per eżempju jinnaf ma inkun edha midġilda ma xaħat l-inħob. Ma nkunx midġilet, jew per eżempju kollox moħħi. Neqpa nistaporti, taf kif? Neqpa nistaporti. Kont differenti ħafna qabel kont skiet ħafna anki jiġri xi ħaġa taf kif kemm fuq ix-xogħol. Nafx naħseb l-esperjenza tal-ħajja naħseb tbidlek essaċ. Ijwa naf. Ma xieġi tajjeb. Le, bidlitu ħażina li l-ħajja. Ma li tkun skiet u li tkun bum-bum. Taf kif jaqala xi ħaġa u kif jiġrek xi ħaġa mill-ewwel. Ja, naħseb. Mux mill-ewwel, ma li taffronta. Down period tipo, yes. Eżatt, li tkun hemm cool down period naħseb. Eżatt. U li tkun tal-kliem opportunu. Eżatt. Ħajja talmek li l-istess messaġġ tista' twasslu bil-kliem opportunu bil. Pero confrontations jien nobodhom ħafna. Allora nipprova kemm jista' jkun u dejjem kolli dubju u hija forsi tagħmel ħaġa mix-xejn taf kif. U oħra li naħseb ħafna wkoll ma jfissirx li għax jiena jinnaf il-pakket tal-ħalib wara li użajtu mill-ewwel impoġġeħ fil-friġġ. Ħadd ieħor bil-forsi rid jagħmel bħali, allura lilek ma stax intejjek nisma' kif ħallejt il-pakket tal-ħalib fuq il-bank tal-ġdida. What a good point. Vera punt tajjeb, vera punt prattiku. Dik qatt ma. Tkun tolleranti. Tkun tolleranti. Eżatt, vera tajba. Ġa tiweġġa, għax taħar mill-aħħar. Jekk jiena weġġajtek, jien naħseb li jien għandi dritt inkun naf li weġġajtek. Jekk nemmen li it's worth investing the time li ngħidlek, ħanejdilek. Dik nara skuża, Għax ħafna nies ngħidhom għaliex ma konfrontajtux u le mhux worth it, imma dik nara biża. Le, ta' jekk nemmen fil-value kif tgħidaw, jekk nemmen fil-valur li għandha r-relazzjoni jew inkella x'ħanejdlek ir-relazzjoni ħatikber u ħatiġi aħjar jew forsi ħatiqpa fuq l-istess livell li kienet. Imma jekk għaddew is-snin. Taf kif? Tajt faket. Imma tipo, jekk tkun active in the relationship anka ma' familja ta' ġifieri jew ħbieb, u tkun xi ħaġa li tiddejqek lilek u tweġġek ma tħoss li jekk ma tikkonfrontax jew ma tgħidix pereżempju ħadd titbiet inti awtomatikament. Eventwalment ngħidha mbagħad taf kif mhux nħalli lili nnifsi li nitbiet. Jekk il-persuna jew inkella l-familja ma nissapporti taf kif nagħti. Ma min tasal u min ma tasalx. Dik sirt nemminha ħafna wkoll ġifieri li nuża l-enerġija. Ma min wert taf kif huma min taf laħ tasal. Għalmenu jina sirt li jekk mux wert id-naqla konverzazzjoni. Għaddej, ma dik jimbħalek, iktar ma tikber, you choose your fights very carefully, u għaj ħasil. U tibda t-realizza li żmien huwa limitat. Mux hekk diki. Mirjana għat li inti tkun tittoħroġa. Kien hemm xi konfrontazzjoni li vera sibta diffiċli? Dejtajt, Madonna, kif se naffaċċa dil-ħaġa jew għamilta mbagħad iddispjaċi wara? Jiena nemmen illi when you're growing, ġifieri mhux mill-età ngħid, when you're growing as a person, confrontations become harder. Għax ikun hemm min inħoss li weħel f'ċertu punt f'ħajtu, inti tkun qed timxi l qudiem. So u jien di importanti nsemmi għax missieri kien jgħidli la tikber ħadbati inti x'inti kbir ġo familja Napolitana. Flima sens. Flima sens. Għax jien kif trabbejt jiena
tipo, anka jekk għandek xi ħaġa kontra tiegħi, jgħidili, anka jekk tgħidli kemm il-biss tikraħ jew xi żikka milt ma' wiċċek, aħjar tiġi tgħidli, mhux nismagħha minn għand ħadd ieħor, għax hekk kumbatt naqta' linja miegħek u ma nkellmekx iktar. Imma jekk tiġi tgħidli nirrispettak iktar minn familja. Allura kien jgħidli u sfortunatament ħafna Maltin mhumiex hekk. Sfortunatament. U jien very, very confrontational. Li kultant nidher too much u eżempju jien Chloe waħda mill-ikbar bibti isa uħti. Il-biberja tagħna ħadmet għal dak il-punt. Itnejn hekk. Iktar minni. Eżatt. U jgħalmitni kif inkun hekk. Il-proċess ta' ħajti kont żgħira, so meta sirt naf il-Mirjana kont nisponza, kont nisniet nieħu minn kulħadd. U persi kont qed naqta' ħafna ħin ma' Mirjana, ħadd ħafna minn Mirjana. One of them was Confront. Be yourself, be open. And exactly, u minn ma jridx jismaħħa jew minn mhux wer titli da. Ħajra. U l-ewwel darba dimma flimkien kemm kellek żmien? 16. Ġifieri l-ewwel Eurovision li ħadbet miegħi Chloe kienet għamlet li koreografi tad-dancer 16 kellha. So tista' taħseb like we built a very strong relationship imma kellna diffikultà Chloe biex nikkomunikaw at a lot of stages. Għandi domanda oħra. Fima sens, imma sorry. Għax jien kont very confrontational u Chloe kienet avoiding. Eżatt. So jiena Għax inti direct u inti tevita. Jiena l-way li kont isni I approach situations li nżomm ħafna ġo fihom bat nisplodi. U mbagħad għajdi. Imma u tibqa' imma. Inti tisplodi u mbagħad. Eżatt. Vera. Mbagħad jgħaddi malajr. Esplodi. Jiena nżomm u nibqa' nsemmiha. Imma tallimt li m'hemm xarfej. It's not nice to hold a grudge. And the blessing ninsa ħafna ninsa tajb u ninsa l-ħazin. Ġili tiġri li nkun qiegħed barra eżempju, u nsellem il-xaħat, u bat wara ftit nibdejt imma Madonna. Dak il-ġinajt Jew le. U ba naħseb ma jirnexxilix għax mir-reaction ta' dak li jkun taf kif. Ok, imma ħantaqsi l-aħħar mistoqsija, mbagħad ħanaddu għall-mistoqsija li miss li ħajamla Owen. Mux se jgħamila Owen. Ħajamila Nathan, il-mistoqsija li miss. Jiena ħanamela. Ma qabel dik ħansaqsi mistoqsija. Tista' fejqedin. Tista' ġborhom tajk li. So, last question fuq li qed ngħidu, għax naħseb inti wkoll ma tikkonfrontax, għax inti bżali tweġġa' lil dak li jkun. You'll need to unlock your iPhone first. ħaseb li saqsit lil Siri li kontentejt. Kemmu kbir il-mulej, Kemmi fitta ġim. Għaddax daħlet conversation. Kif tħossukom meta tweġġaw il-xaħat? How do you handle it? Meta tidu tweġġaw il-xaħat bi klimkom? Guilt, Aha, vera. Il-ħosni. Le, Ara, le, mux sabiħa, il-ħosni guilty ħafna. Meta għal kunna fl-għal weġġal xaħat. Vera. Tajdu xaħġa li t-ħat weġġaw. Bħal per eżempju, ma nishtiqx nilta' aktar miegħek. Ija, guilt enormi, ġifieri. Imma jekk il-kunna tipo li it's good for me. You do it. I do it. Noqgħod attent u vera naħseba kif ħanpoġġi l-kliem. Għalhekk, tipo mhux biskuża biex ngħid ħantawal il-ħin. Ma vera noqgħod attent x'ħanejt ħalli ma nweġġex il-persuna aktar meta ġa l-weġġaħħa, fimt? Imma ħan ħossni vera guilt. U naħseb meta jkun hemm spjegazzjoni, it just makes it hurt less. Ġifieri jien nispjega kollox fid-dettall, ġifieri jekk rrid nispjega storja, it will take me an hour and a half, mhux 15. Oh my God! Imma naħseb meta tispjega fid-dettall, pereżempju, għalfejn ma tixtilta iktar miegħi, mela ħan nispjegalek ir-raġunijiet kollha għalfejn u għalfejn ħankun aħjar jien u għalfejn ħatkun aħjar inti. I think that makes it much better. You actually break it down. Yes, and I found it so beneficial, ġifiri f'kull situazzjoni ta' ħajti. Anka jekk tiġi xi ħaġa li tweġġal dak li jkun. Eżempju issa fil-Eurovision, qed intikom eżempju, it took 6 months out of our lives, ġifiri aħna konna full time. I can imagine. Familja, inti tiġġielet mal-familja tiegħek, tiġġielet ma' sabiħ, tiġġielet mal-partner, l-istess mat-tim. U jien kont vera blind, ġifieri tant kont in a haze, għadni sissa ġifieri, mnalla ħadd ħafna ritratti u videos għax ikollok ħafna blindness. U ġieli kont nkun f'ħafna momenti ta' tensjoni jew nkun qiegħda ansjuża u jitla li kollox u ngħid affarijiet illi Taħtaf pereżempju. Naħtaf jew ngħid affarijiet li huma hurtful. Li jien pereżempju
ma jkollix idea jew amment li jettom. Imma mbagħad meta eżempju tkellimna fuqhom nibda ngħid lallu men. You wouldn't do it on a... Eżatt, ngħid lallu. Taf kif qedtek, kif kont daqshekk eżempju ħarxa jew ħadra pereżempju. U mbagħad impoġġi bil-qiegħda u nispjega tipo x'ħassejt u għalfejn ħassejtek u dak li jkun jgħid ara mela ma qalitix għax hija l-karattru tagħha jekk inti min iħobbok u min jafek ħajkun jaf. Imma min ma jafekx. Mhux ħajkun jafhom dawn l-affarijiet, eżempju aħna telgħu ħafna nies mill-PBS li teknikament ma jafunix minn ħadam. Taf kif? Jekk kelli tentrum jew fit jgħidu Madonna di. Madonna. Madonna. Thinking about it now, Għalek til-besta le perdi. Imma vera, tiskanta x'daw tittamel 15 tgħix magħhom. Mhux hekku. Il-Madonna di, taf kif allura. U kulħadd ikun sensittiv ukoll. Imma tafx nissabiħ li you can look at yourself and see yourself. Yes. Dik l-importanti li inti jien kemm il-darba naża u kemm il-darba nkun il-sieni mhux ħelu, mhux vera Karlo. Imma l-fatt li nistan inħares u ngħid istrar hemmhekk, dak il-mument ma nindunax. Ma nitemmek żbaljaj. Li tkun self-aware. U ngħidlek sorry. Ux vera. And you take accountability. Wara li tkun għamlet Dik li ħajtek, ngħidlek sorry. Mirjana li tipo vera kienet forsi at times li qasbis intu għator ta' we had this conversation before li tkun qiegħda b'dak il-pressure kollu. Kella l-istorja li kella I don't think she had it easy. I don't think any contestant had it easy. Pero everyone was out to get her, wax kif libset, wax id-diska, whatever. So aħna stajna nifmu t-tim taħħa why she was acting as sense. Mux ovvja, imma aħna pala tim ovvjament on the other hand il-ħazin tana li kun sensitive, kuħat il-bot mill-familja, so it was all tipo multi-emotion. Kulħadd ħajkun understanding, imma tipo li tkun taf titkellem u tiddeskrivi x'qed tħoss. Kulħadd kien emotionally intelligent fit-team, tipo li kulħadd seta' they be self-aware u jgħid alright iżbal tiegħi dak kien, iżbal tiegħek dak kien. Let's take it. And that's I feel that's why we're such a strong team and we have such a creative magic. Ngħidlek l-iżbal tiegħek dak kien. Inti qatt, perfett. Ħana dwar ħarislejja. Ta' Nathan. 53. Mela Nathan. U qabel nixtieq niddedika. Nafx il-najt. Nixtieq niddedika. It's not a defusion. Grazzi għal The Hive. Grazzi The Hive. Mort inti The Hive. Mela. Fem it-tfal. Vera bazzu ħadna gosk mort ma' Nicolette, mort ma' Aiden u għadni miġuħ sal-lum għax sib din il-puzzle u ma stajx namela dan l-ost ta' dinozaur u ma stajx nsibu d-dembru ma ricċu ma rasu. Childcare Center. Falda sekk jamlu hekk u jindobt niprofa. Childcare Center li għatħaltar xin. Vera bazz. Hemm enerġija sabiħem, ħafna mħabba, ħafna passjoni. U vera one-on-one. Yes, dedikati ħafna, and it was really nice. Jiena, mela. Dinozauru weġġani. Ta' big big. Ta' big big, għadni, ħossa, bro, sadlu. Ejja, Nathan. Kon saqsir il-Chloe. X'inhu l-aktar ħaġa daring li għamil tal-imħabba? Daw it-titta mistoqsijiet. Oh my God. Għalix ħares lej Mirjana. Xinaf kollox. Dik taf kollox. Mela tixtaġina Mirjana fuq liktar ħaġa li għamilta. Għamilla hekk, bizgħajt, titkellim dul għal-mike. Ma daring, in what sense? Daring, ġubni tiffansjaħu mort taħt il-gallerija u ġibtu l-Mirjana tkantalu. Armajt il-fustu. Eżattu. Daring. Oh my God. Oh my God, naħseb daring, għankun boring, għankun għankun soft. Ma nafxek tiġiġ daring ma ħanek. Mirjana ħatajdu nax vera u le. Alright, okay, alright. Li tipo, I had to accept something that wasn't so beneficial for my life. Per eżempju? Oh my God. Okay, mela. Attenta xita. You are the personification of sweetness. Oh my God. Min helwa.
Kemm għandek żmien inti, sorry. 21. Kemm Tidher ħafna żgħar minn 21. Lallu, Tidher 17 jekk kont qed naħseb li. Issa berba hi kemm ħelwa. Ħajja Tek għadek bin-nuċċali. Ximmalent. Oh, xe, wera, dik ma tgħidilha li għandha 17. Jibro, għandi għalija kulħadd tiżgħar. 17. Mela, fi 21 years. Daring, nasib Dek, kont baqali. tajdilna x'kien? Li darba kont mhux ħadd u li I had to benefit them, tipo help them, become a better person u tipo kontet ninsa ħafna li l-nifsi, ħafna. Tal-punt li I was like, who am I? Tipo, what is my purpose? Do I love doing what I love to do? Do I like Lift to... li jek nifsek. Full on, like completely, nħars fil-mera nejt, who's this person? To help. Jina darba għallu l-statement u vera bqajt niftakru vera nżommu hekk. Vera nemmen fih. You need a partner, not a project. Wow. That's a very good one. Tagħmel sens. U nara li vera tamil Yes, sens. tamil ħafna sens. Tamil ħafna sens. Vera, u ħafna nies ikollhom malli jsiru l-partner tiegħek you become their project. Literalment. Għax It happens. jekk titlef dik il-ħaġa taf kif. Ejja. Mux hekk. Hemmhekk taqleb Lallu how much. tiġi kultant toxic imbagħad ir-relazzjoni. Any other daring things you did for love, guys? Ma nibża. U ejja, għasma mintu daring things. Jiena dik li għal Carlos għamilta. Ta' taħt il-gallerija. Vera? No, faċit nil-fakir. Xamil? Mor taħt il-gallerija. Grazie, Hamza. Xamil? Ħallil sini. Dik li mort Max bżaw. mort il-kanta taħt gallerija bilta. Kanta taħt U gallerija. x'diska kantajt? Mus serving kant. Kantaj diska bl-Ispanjol li tal-lim ta' dik il-ġurnata stess. Għax il-persona kien Spanjola. Ejja. Oh. Kolombia. Werza. Kienet il-respons? Le, it was response, ma kienx għajf. Tara. Tajt il-karra tal-kant, ġivija, taħseb. Azzistom. Imma, le, emmek, that was the time tipo fejt, alright, I need to wake up, this relationship ended, you know. Hello, Uli batta aeroplanu u sefirt. Ara. Għall-imħabba. Għat ma kien jaġobkom xaħat and you made the move, that's daring. Ma It's there. Nara daring. Le, min jagħmel il-move, għalija daring. It's very daring. Ma sekonda, Wahda. As a woman, maybe it is there. Eżatt. But usually it's the man who makes the move. Ma naqbilx ma' Carlos tajjen. Xiex, mux dejjem. Ma raw raġel, mux xorta. Ma dejjem jena kelli nagħmel move, qatt ma ġiet mara fuq, insomma li. Le, jina għamilt. Ma jien dejjem kont tal-opinjoni li jew ħadd tipprova, Mhux hekk. and you get declined, jew kellha tipprova tmur tajjeb. Ejja, ma is it daring? And it's really not about mara u raġel. It's really not about mara u raġel. Jina l-partner tiegħi mara. Sewa. Min għamil għal-move? Ija għamlet għal-move. Ija għamlet għal-move. Jien id-dejja, jien m'għandekx ċans. Ġifiri, tista toħlom u Imma tista. stop, do you like being courted? Xinu? You like being gay, kidru għarajk, speċa? Jox tibza. Ma jħobb. Eżin, ma konċ dejjem hekk, soltu dejjem jien niġri wara n-nies. But this was very different. Għalhekk qed ngħidulkom mara u raġel ma tagħmilx differenza. Ġifieri marġiel Kemm ħriġ. ilek inti issa? Ma ġejd 4 months isu, it's very fresh. Tħobba. I've never seen love like that. Ejja, vera, Ejja. She's very Stenni ġifiri special. qabel l-Eurovision jew. Eżatt wara l-irbaħ. Oh my god. Eżatt wara l-irbaħ. U għana tipo, li, xintom Vera, crazy. Għalċi ximma. Għax inti l-intenzjoni. Bat l-Eurovision. U mux għalek bis. Naqra, L-intenzjoni ta' Jemmek nis. U l-availability tiegħek. Dik, imma mux. Tipo jien, di miskina bdiet kellimni, ndum jumej ma nirrispondijat, ġifiri when she tried, għax jien
jien kien ilu crush ma tipo jien fuq Jade, like. Kellek inti Mela, kont 6 snin fanzja ħal Jade. Immi dejjem f'relazzjoni kienet engaged, bla bla bla, jiena kont dejjem f'relazzjoni. So inti rbaħ ġi xaffariet li L-istess ġimma. Oh my God! So eħe, Ma bdejt tmiss kull imkien u thank you Tanta date f'relazzjonijiet għax kulħadd minn meta tkellem xi ħadd kbir fl-età jgħidu konduk 24 kemm jista' jkun għaddejt. Jiena dejjem kelli partners ikbar minni. Jiġifieri existielhom il-ġurnata għandhom 33 u anke kbar. So ma sens għaddejt. Għaddejt għax ovvjament dejjem kont nipprova kif qal tajjeb Owen, I used to treat my partners as projects and it all comes from childhood trauma. Jiena il-papa tiegħi marit mentalment u n-nimmur therapy minn dukon żgħira ħafna u dejjem mbagħad meta kbirt therapist li kelli meta kellix 17 kienet tgħidli do not try to fix someone because you cannot fix a parent, per eżempju. Oh, them I used to come across. Feel it. Mela, I used to come across these relationships. So kont indum 3 snin, 4 snin. And they were very narcissistic, very toxic relationships. Out of a relationship, they're very good people. Yes. Very good people, but in a relationship, it just doesn't work. Yes. U kon nispiċċa nipprova nirranġaħħom. I used to fall in love not with them, with the idea of them being changed. Yes. And it's... With their potential. Yes. And that was very heart-wrecking. Għax inti meta jkunu sew tgħid ara, this is who I love, this is who I'm in love with. Imma mbagħad the other 6 days of the week ikunu gravi. Sewa, u jina I was too young to deal with this stuff. I was too young to għalek matura l-lum il-ġurnata u forsi I understand things deeper, anka tal-papa u it makes you mature ġifiri through life. Imma... Għax inti naħseb kont ħossok responsabli għal-missierek? Ovvja. Fimt, u inti jina eżempju d-dadi jibata ħafna bl-episode, so jimbidel minn hekk għalek, allura isek ma tkunx... Taħseb li tortijak speċa, u taħseb li tista' tirranġaħ, ta' tkun żgħira. Eżatt, u tipprova apparti minn hekk tipprova tifhem. Tippa għalfej qed jagħmel hekk, għalfej għax meta jkun sew id-dadi tippa jkun the best. The best, he's such a sweet, kind soul. U again, it all comes, it triples from childhood trauma. He had very big trauma. Jina il-papa tiegħi jafuh kulħadd. U kol, he's quite a particular complex character. Taf minnu missieri Salvo Mallija. Taf ma tkun taf minnu missieri da. Salvo Mallija. Sausage U he's a very complex character. So nifmek. U jina għamilt, naħseb sa age 28, mux bitċajt mur norqot, naħseb kif sa nagħmel missieri kontent, kif sa mux bitċajt, sa kem fimt li dak mux il-rol tijaj. No. Imma took time, biex nifhimha. You're not responsible for your parents' life. But it takes a long time to like process it and understand. Għax inti kollok ħajtek. U ma rridx nistama' isni xieħ. Imma kemm intħelu. 20 years differenza veru li hemm bejnietna għall-ġenerazzjoni tagħkom. Inti għadek kemm semmejt ħaġa li hija vera importanti u vera priceless, therapy. Fi żmien tagħna, fit-tfulija tagħna. Ma kellniex idea. L-iktar li kellek il-guidance teacher. Ekku. Li meta jgħajjatlek toħoq ta' fajnejk għax x'għamilt ħażin u x'imġej xi pritka ġejja. Ma kienx hemm Ma kienx hemm. Din il-filosofija. Jien kelli eating disorder, per eżempju, ħaduna psikjatra għalli tittikot la darbit kuljum. Hekk għalli. Wow. Mhux it's a control thing and you're trying to keep ma kienx hemm minn dawk l-affarijiet. Le. Anyway, next question, min għamel il-mistoqsija, inti għamel ta' Mela, sissa... Diġà! Personal question. Ajma. Go for it. Le, dem nibda jena. Ibda inti, għazel, xaħat u saqsijam domanda. Kemmi diffiċli din ħaġa. Ja, diffiċli. Ejja. Vera diffiċli, ma kmaħsib xej. Mela ħana mela jien. Aħseb naqa' u jinsa tant ħana ringrazzja. Aħseb, Carlos, aħseb. Ħares madu, ħares li dawlu ċuħ. Naħseb. Ħares li għom. Tista tagħmel ukoll mistoqsija jirrispondi kulħadd ukoll. Ara xi interessak. Mela. Nirringrazzja lil Customize Nation għall-istampar tal-karti. Carlos, tkunx moħħok fija. Aħseb. Inti kemm inti minn għalik id-dinja. Le, minix qed nifoka. Okay, home tal-Amara, grazzi ħafna Hansa tal-Imbit, thank you Charlo, B-Mania, li kollhom kostumi u party supplies, Kassar Conditioner,
Systems, Madonna għatma najda Saudi, sorry. Kassar Air Condition Systems, CAS Edin Santa Venera. Grazzi Miguel tal-li avvolja tħalt għal-meeting xari nafsu mamul inti ma tlaqx mill-meeting. Good Earth, Fjord de Vita tal-Fletter. ħafna Fjord de Vita tal-Platters. Le, ta' fa' domanda. Carlos, bis-serjetà ħanibda. Le, sta' domanda. Nħobbok. Online Intimates tal-prodotti li tina u ktar tartantukom il-regali. U jek tmorru tix Online Intimates tikbu tektu jkolkom 10% discount. Diher Beauty Salon, Silvio Dorian. I love you, Dorian. Nifansjak avoja ma tidnix. U Terry sta Silver Scissors għal Sharon Alus. U vino tal-pastizzi. Vino Sphinx. Kemm eżibu l-pastizzi. Sejtu xatti Mela tajbin. The Hive, Carlos, għajdilom. U semmen, jom. Dinosauru. The Hive, tfakkarli dak il-dinosauru xan skarjat. Mistoqsija. I'm psychologically scarred. Mistoqsija. Għatma kien Mistoqsija. Mela, guys. Nispera l-ġeja mistoqsija, tajba. Le, mistoqsija kulħadd. Ġennajlek. Madonna. Ma biex jek tkun mistoqsija. What is, il-kulħadd, okay, what is your biggest regret in life? Mistoqsija tajba? L-ikbar kif tajt bil-mat? Dispjaċir li ħaġa li dispjaċik li għamilt f'ħajtek għat għalix għamilt kemm konċuċ għamilt. U ir-risposta li ma jiddispjaċir minn xiex minn kollox titallem ma toċ sawa. Le. What is your biggest regret in life? Jien dejjem ngħid imma superficiali, mhux superficiali, mhux daqshekk deep il-ħaġa li għatma mort namel tul ta' żmien barra minn Malta, taf kif? Mhux superficiali xejdik. Le, ma mhix xi ħaġa, ma biggest regret tkun taf kif ma mortx nara n-nanna u minn ta' tlaqda. O le, ma dik għalija. Hekk inħossa xi risposta. Waħda mid-dispjaċiri tiegħi dik ukoll jiena bħalek. Bejjax naħseb ħanerġa' nistamaqsni xi bejjax il-ġenerazzjoni tagħna ma kienx daqshekk easy li tmur barra, taf kif? U naħseb ukoll jekk kemm il-darba tkun isek kemm jekk inti fi sport, kemm jekk inti f'teatru, kemm jekk inti fil-medja, fi żminna l-opportunitajiet biex tiċċaqlaq ma kienux daqshekk. Mhux daqshekk. Hemm mal-lum ġurnata, taf kif? Imma kien hawn ħafna opportunitajiet hawn mbagħad. Ejja, vera. Kollox kien jibda. Kien il-bidu taf kif? Yes. Jekk tiġik idea kellek u taħdem għaliha kellek ċans tagħmel, allura hawnhekk kien itik ħafna. Mhux hekk. Vera. Inti kont fil-bidu tal-komedi. Żgur, mela. Teatru, konna isna l-ewwel nies li we started making a living out of comedy. Fimt fejn nies kont tgħidulhom isma' mwaj ma kif jista' jkun ikun ix-xogħol tiegħek. Kif jista' jkun ix-xogħol tiegħek. Allura mbagħad la darba jibdew l-affarijiet jiġu kisuhom tajbin. Hija ħafna iktar diffiċli biex titlaq li kollu. Mhux hekk għax tibni. Start again from scratch. Riskja x'imkien ieħor. U tirriskja x'imkien ieħor. Allura dik naħseb waħda mir-regrets l-għandi, ma it's not even a big regret, għax nemmen ukoll li kieku għamilt forsi dak il-pass m'għandix l-affarijiet fil-pożizzjoni. L-lum, jien forsi hekk regret li għandi li ma fittixt mod biex nitgħallem insir nħobbli lin-nifsi qabel. Għax naħseb sirt nħobbli lin-nifsi naqatart. Jien ir-regret tiegħi, ifhem. Ġiet imma naħseb domt u għadni fil-proċess, Ma dak kien il-dat tiegħek. Ija, naf, lemma, inkella l-mistoqsija ta' Carlos u relevanti, għalek kolli Kont zedajt li ma tallimt indoq strument. Il-pjano, analista fid-doq xi sitta. Eżatt, matti għalija. Dik mhux iddoqqu strument, dik kont kelmek u tabda ddoqqu hekk. Kelmek għastħares il-keyboard, bellaħni, bro. Onestament. Għandkom regrets? Ejja, ħanismaw. Jiena. Li marikanta ta' gallerija. Li marikanta ta' il-gallerija. Dak vera kien eye-opener ta' isma. Tipo l-persuna kien ħarek xogħol styled up u hekk u tipo vera good u qed torrejt qed jiena qiegħed hawnhekk ma niflaħ sjoni kollox kelli u tipo ċorta ġejtaw fix-xita u kienet vera hekk. Film, a disastrous day kienet imma xorta mhux. Mort. Imma dat tipo tal-lim minn. Le, u ħarek xogħol styled up fil-gallerija.
għawet tipo jieni għetaw isni tal-Sphinx. Kem namela Kiku tafta minn kun tal-Sphinx jena, mandik l-idea, ma tibdaj maħla kun tal-Sphinx, madonna. Imma tipo ma nistax nejt, ma nejx dik li għet inti l-ewel, tipo għax il-regrets jiġu minn xiex, minn għamil ċaħġa li tejt il-lallu, jew ħazina, jew ġiltek tisti, jew ek fim. Imma they were all lessons. Ġifiri jek xaħġa, I regret, per eżempju, li I went back to the same person 10 times. Okay, I regret it, imma fil-verità. But you consider that a regret? Going back to the same person 10 times. Le, eżempju, għetni, l-ek film, tipo, it's... It can be regrettu. Tipo, mux sa titalam, ħajbqajtek bissi għat. Eżatti, imma it's a lesson. Imma dik ta' li semmejt inti li therapy u hekk naħseb regret li ma bdejtx qabel. Ma bdejx qabel taħdem fuq naħdem fuq in-nifsi biex inħobb li l-nifsi. Għax vera dejjem anke minn minn dukon żgħir vera provajt inkun bħal ħaddieħor u hekk ħajamlu xarhom hekk ħanamel xari hekk, hekk iridu jkunu hekk ħajkun hekk. Jiena vera kont tipo persuna kont vera qawwi u vera kienu bullying sfrenate, ġifieri. Smajt ħafna l-intervjuż tiegħek ukoll. U vera related, ħafna, specialment skola. I can relate so much. U niftakar anka episodes li t-bħġor Mirjam skola u kol, and it's... Inna u skola f'kien? Primarja ma jiftakarnix, ma jinn niftakrek. Kont iżar sawaj. Darja u kol. How is it to experience? Fis-sens, what is the experience meta kontu tmorru l-iskola u tisimaw daw l-affarijiet? Rabja, dwejja, bizza. Ara, jien ommi relax ħassa bħali, ġifieri jien għandi rapport u relazzjoni tajba ħafna mal-mami. Jien kienet għajt li fħajja talla binti, spiċċajt skola. Daqshekk it was bad. Fimt, u kollha tiġi mill-ġenituri, kulħadd jista' jgħid li jrid, kollox jiġi mill-ġenituri. Ma jgħalmux it-tfal jitkellmu. Il-ħażen, inti tifla whatever jitwildu bla ħażen. Il-ħażen biex imkien jiġi. Fimt, jiena eżempju meta kelli 7, kelli membru tal-familja kien daħal il-ħabs. U ta' 7 kont imur biex nilab mal-ħbib tiegħi kienu jgħidu li lex għamil missier ma ħallu li tilab miegħek għax inti missierek mhux ta' vera, mhux missierek kien missierek qiegħed il-ħabs. Ta' 7 ta' u jien kont nispiċċa waħdi fil-primarja hekk. Bla ħbieb nikpi. How hard? It's very hard. Jew inkella jiena. Ma madonna biex it-tfal tgħidulhom hekk. Laqqasu tajjeb imma almenu tgħidx għal-feża tisma' fittex kumpanija ta' XYZ, tfittex il-kumpanija ta' XYB. Eżatt. U laqqasu tajjeb li tagħmelek taf kif imma almenu tidħolx fid-dettallu tgħid it-tfal ta' 7. Inti bil-ġuħ. It's very hard. Anka pereżempju għal xiex inti għandek ma tilabx tipo tfal ma jlabbux ma minnu iktar qawwi. Jien that was another. Tiġri dik il-ħaġa. Jien ta' xejn kienu jibbuljawn jew jitilqu jiġru ħabba li nkont iktar fini ovvjament kollha qishom sifja jiġru biex jien ma nilħaqhomx. Biex jien ma nistax noqgħod magħhom fil-break pereżempju. Mela. Jiġru biex ma tilħaqhom. Vili, kif tiġihom f'moħħ? Daħ tismaħħa, jew inkell oħra. U kont niġi jien fit-trabil, ovvjax dejjem jien niġi fit-trabil. Jgħidu li jekk tmur tagħti xebal dak, tista' toqgħod magħna fil-break. U jiena kont immur, jiena kont immur, da m'għandux jaqsam qatt ma milli xejn, u mmur u nħassru. Jew nikdmu. Fimt? Mbagħad kemm inta ver, dawri ma sforri bil għax qed nitqgħod not funny. U jiena onestament. Kont child stam. Mela, eżempju vera rrid tfal jiena, ma naħsibha darbtejn. Għax ngħid jekk it-tfal tiegħi jgħaddu minn porzjon li għaddejt jien, men qas irridhom jaraw id-dawl ta' din-dinja. Gravi. Listen, it can happen. It's more prone to happen, anzi, bullying has become worse. Naħseb li vera. U cyber online. U cyber. Għax issa eżattem l-internet l-allu kemm għaddej tuħ jħekjawni fuq Facebook jipprintjaw iċ-chats, jiwaħluhom mal-notice boards, jiena ġifieri burraxka sħiħ għaddejt kemm primarja u kemm sekondarja, jiena I had the worst time in school. U naħseb
when I think of regrets, eżempju, daw li jiġu niġu moħħi li kont nħobb in-nies iktar mill nħobb li l-nifsi. U ma kontx nifhem termina you cannot love someone unless you love yourself. Ma l-maġġorata nifhimha like to the max. So dejjem qed in-nies qabli u dejjem jiena l-aħħar. Per eżempju, jien naf biex nissodisfatti. Għax inti meta kont iskola you didn't belong. Allura, you're trying to please, ħalli xi ħadd jagħtik kasek jew jagħtik iċ-ċans. Eżatt. So anka meta kbirt, issa mhix qed ngħidilkom ħafna ilu ta' 3 years ago, 4 years ago, eżempju kienu kolli 3 groups of friends. Kont tkun mejta binas, I make sure I visit everyone ħalli ħadd ma jħu li hu jitlaqni. Per eżempju, dejjem inħobb in-nies u qed in-nies qabli. So dik jiddispjaċini dik l-ewwel ħaġa li jiddispjaċini. Tu li ma kontx jien innifsi qabel, li I wasn't my full self, Are you your full self now? Yes. Yes? The way I speak, the way I act, the way I perform, it's me. And I don't give a Yes. whatever about what people say about me. Like I can fully say it. That's amazing. Ma jinteressani xaħsbu n-nies, honestament, and it gives me so much pleasure. Għax the right people will love you. Exactly. For who you are. Exactly. Jekk inti zbukkata, jekk tajad biex titkellem, jekk tuża idejk. Jekk għandek mid-difett. Hobbu bid-difetti tiegħek. Eżatt. Anzi, hobbu d-difetti. Attracted the right people. Attracted the right people. Jina u Mirjana konna noħolmu li konna tim palman li għandek issa. Mela. Konna nejdu. Konna naraw l-ember f'taħtara bank il-feature ta' meta repet ember u nikpu. Law nejdu. Immaġina u so we're like one family. So it's like when she found herself, tipo. She attracted the right people she deserves. Meta aċċettajt li nkun jina nnifsi. Yes. Dik, that I didn't do that early in life. Nice. Għax wara ħajoħroġ il-karattru tiegħek ukoll. Fl-aħħar mill-aħħar anke ma tkunx inti wara ħajoħroġ u mbagħad wara dawk in-nies għalhekk they or leave or something għax they will discover mel inti hekk u fil-verità inti dejjem kontek. Mela, Chloe. Għadha ma risponditix. Għadha ma risponditix. Għandek regrets. Iwa. You don't escape the question. I try escape room. Mela, jiena għandi ħuti edin erba minn ħata missier, xo minn missier mux flimkien. U I regret li ma tantx għamiltejn għal-ħuti, għas xej. Tipo dejjem tfajt ix-xogħol l-ewwel, dejjem tfajt li l-nifsi l-ewwel. Isma' għandek 22 sabi. Yes, imma għadhom bżar. Għadhom vera Now is the time. Imma ma rajtomx jikbru laqwa żmien. Kemm għandhom żmien daw? 7. Allura. U li għadek fil-ħin. U oħti kbira, oħti tibqa' tissapportjani sal-aħħar għandha 25. U still I never make the right time. Għadek fil-ħin, babe. Għadek fil-ħin. That's nice. Deal with it. Before it gets too big. Imma peress li, eżempju, jena għandi ċertu relazzjoni ma' missieri fej peress li l-istess u dejjem kien xogħol, dejjem isifer fuq ix-xogħol, dejjem So it's not me, sometimes I think li mhux għax ma rridx insib il-ħin, għax I avoid them, għax u hekk trattani, so jiena kan ittrattom. That's what once I set with myself u hekk ġiet. But you're the author of your life. Ekku. Mela, arsa s-saqsi, sa' naqtaw għal-break, għax ilhom jibbattu l-messagġi biex naqtaw għal-break. Kif jista' jkun naqtaw l-break? Le, break ta' wara l-break għan nitlu b'diska ta' għandna kif bdejna jew. ċet kant għandna nani? You've got a friend. You got a friend? You got a friend. Vera apt wara dak il-diskors tal-bullying. Ta' kemm mitfall. Vera perfetta diħla. Carlos, għajt grazzi l-Sunlab. Grazzi Sunlab. Fossil jewelry. Għaw vera ġo midal għallox, apparti ċaj. Tijak sector watch. I know, I am veru. U Carrera sunglasses fejnom. Kemm jismu sabiħ Carlos. Fossil jewelry. Sector. Carrera, ejja, ħaffef, ħanqtaw għal-break. Ma tistax tħaffef. Naraw ċerta affaritek. Wara reklami għal-domanda ta' Chloe u għad-diska ta' nalix. Sija. Illum ġejna The Hive Childcare Center. Childcare Center vera sabiħ, vera atmosfera tal-ġen. Ejħana dikom. Sebt il-Navigate. Għawnek jaħdmu sistema curriculum jgħidu emergent curriculum fejn josservaw it-tfal u skont dak li josservaw jibnu il-curriculum biex jaħdmu ma' tfal. Tim vera tal-ġen, ħafna tbissim, ħafna passjoni, ħafna mħabba, ħafna dedikazzjoni.
Kemm kbirt. Mela guys, tinsewx tiċċemplu lil Nicolette u tirrispondi kull mistoqsija li għandkom. Tidher faċli, imma challenging. The Hive Childcare Center, a home away from home. Summer sale throughout June at OK Home. Massive discounts on outdoor and indoor furniture, barbecues, lights, and much more. okhome.com.mt. Here's to you. Whether you start your day pouring, scooping, cereal crunching, coffee loving, the you that likes a fabulously foamy or swirling coffee with your morning cereal. However you start your day, there's a delicious plant-based Alpro. However you breakfast, feed your you. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. Sajfu xitwa, Artel Air Conditioners. Minan CAS Santa Venera. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. OnlineIntimates.com. Customize Nation, your one-stop shop for all your custom printing needs. When you're down and troubled and you need some love and care, and nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest nights. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you have to do is call, and I'll be there. Yes, I will. You've got a friend. If the sky above you grows dark and full of clouds, and that old north wind begins to blow, keep your head together and call my name out loud, and soon you'll hear me knocking at your door. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running, running to see you again.
got a friend when people can be so cold. They hurt you, yes, and desert you, and take your soul if you let them. But don't you let them. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running, running to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there, yes I will. You've got a friend, ain't it good to know, ain't it good to know that you've got a friend, ain't it good to know, ain't it good to know, ain't it good to know that you've got a friend. Tajjeb, mela, thank you, Good Earth. Le, bis-serjetà, ma, bis-serjetà dal-ħalib. Vera, I look forward to this tea. Dal-ħalib, plant-based u għandu toma ta' ħalib. ħalib. Le, listen, I like oat milk. Okay, but it tastes like oat milk. This really, it's a plant-based, vera tajjeb, vera toġobni t-toma. Grazie għal-program. Għadni kifatlek, I look forward to this tea. Okay. Ma tkun f'kumpanija tajba wkoll. Ukoll. Loma tajba, kumpanija tajba. Id-ħalib tajjeb hu. Mela, għanna l-Chloe preparat mistoqsija waqt il-break. Owen, for you. Yes. Yes, let's go. Għad ħassejt li fallejt li xaħat. Kif taffetwa? Evi, Etni nota li f'dal grupp ma ħarġit domanda sessuali waħda. Għax kolla fide għedi. Kolla fide għedi. Għax fallejt li xaħat. Kif tkompli? Kif taffetwak? Aħseb hemm saqsiħor li għax dizappunta xaħat. Jien nista' ngħid waħda, jien kważi dizappuntajt il-xaħat. Meta kelli 16, daħluni fl-anja tal-poplu. U jien ma rridx nagħmilha di, ma rridx nagħmilha. I mean, warajja kelli l-Kjara mennu, jien ma fin kanta, sewwa. Tista' u ma rridx nagħmilha. Hemm filmat. Hemm il-video. Filmat u every so often intellaw. It will change your life, Mirjana. Min jaf kemm hemm nies bħalissa li waqfu jaraw li kienu qed jaraw u daħlu YouTube ifittxu. Imma issa ntellaw nerġgħu. Naraw. Jekk tarah hemm ċansi tiqaf tkanta. Ħassar. Xtajta xi xed inkanta jiena biex hemm dak it-talent. Mela dik qatt ma smajt li l-inkanta jgħidulhom. Ma nafx jekk dejtu xtaraw mill-istories ta' Pamela Zina. Din hija s-song ta' Chloe. Fil-fanno. Għamlet serja ta' Chloe tkanta. Lejlik mort fuq il-mami għattila ma. Depressing this Ma song, rridx bro. namela. Le, helwa song. Jien namela depressing. Ma rridx namela. Lejliet. Inti rajta s-song? Hemm waħda fil-klassi tiegħi taf tkanta pliżi ngħidu lilha. Sa lejliet għajt li, no, I disappointed my mom, għax ovvjament Walter McCullough is a friend of the family, għalti ma tarax lejliet, tatni grok whisky, nofs Valium. U kanta. Għalli mu kanta. U jiena. Dixxitali. Mux tab xej, mela. Nilqawkom għal-edizzjoni oħra ta' Parenting 101 ma' kelma li. I love you, mami, xorta tlajti fla tajba. Intom għandkom xi dizabbu. Jien tiġini waħda f'moħħi. Mirjana jidinna. Dwejja, men. Jiena kbirt ma' nanniet, għax ma' misir dejjem kienu jaħdmu, meta d-daddi kienu għadu jaħdem. U ma' nanna Taljana u ma' nanna Dorin. Nanna Dorin naħseb ġbajtu tara fuq social media bħalissa. Mara bil-Malti tifqal alla, vera taddaħdanti, vera ħelwa. U nanna Taljana dejjem kienet taj li meta kont żgħira. Tista' titgħallem mal-edetta primavera u tkanta ħieli. Tista' titgħallem li mal-edetta primavera u tkanta ħieli u għaddew is-snin u mal-edetta primavera qatt ma tallimta. U meta kienet qed tmut u kienet palliative ġifieri l-aħħar stage ġol ward,
kienet spiċċa tħares lejn saqaf jisa vegetable teapot u ma tkellem lil ħadd. U kont tallimt il-chorus biss, ġifieri qatt ma tallimta sħiħa d-disa u darba nismaħħa l-biki li nikbi. U disappuntajta anyways, u għax tipo kienet il-diska favorita taħat ma tallimta, kont inkanta. Mbagħad kantajti la meta kienet ġol Word Pelliet u għattila sabiħa nanna għajt li Iva. Iva, lila għalita. Imma qatt ma tallimta kollha. U inti kont qed tisemmi ħaġa oħra fil-break li jiġi qisu hekk u li għat li tixtieq titkellem fuqha. Regret u isek disappuntajti xi ħadd in a way, tiġi jew le? It's a big regret. Ġifieri għax naħseb tgħaddi mhix tgħaddi f'ħajtek li tweġġa xi ħadd ieħor lura qatt mhu sew. It's never the right way. U jiena kont f'relazzjoni vera diffiċli u vera tossika u kont I cheated on my partner ġifieri ta' dak iż-żmien. Thinking back at it ġifieri meta mmur lura u naħseb fuq ngħid qabel kont ngħid before there was this self-growth, kont ngħid ma jiena kont għaddejja minn hekk u hekk. Kont iġib skuża, teskuża lilek innifsek. Eżatt, jien il-persuna kont qedtilha hekk u hekk. Allura kont I found ways to comfort myself għax kont għamilt hekk. Imma le. No one should ever go to sleep wondering why they were not enough. Jekk inti tkun imdejjaq mal-bniedem itilqu. Mhux tasal. Mbagħad tagħmel li trid, imma mhux naqbel. Tagħmilha meta tkun fiha. Dak kulħadd man kulħadd jiżbalja sewwa, ġifieri jien għamilta jiena stess, imma tgħallimt minn dak iż-żmien ma naħlef fuq ħadd qas fuq innifsi. Għax inti qatt ma tista' tgħid kif tħossok u biex tkun għaddej. So yeah. It's a nice lesson to learn imma. Nice. Thank you. Inti sajmissek? Jiena bil-cards. Inti staqsej domanda. Jimma staqsej. Le. Inti staqsej. Għatin ħawa tejjina. Go, Owen on. Jiena biex nitfaw naqan iktar atmosfera light. Yes! Taminu. Saqsi d-domanda, xinu l-iktar outfit daring li jilbist fil-kamra tas-sodda? U nixtieq insaqsija lill-Abigail. L-ewwel net mhux qiegħda fil-logħba. Qiegħda fil-logħba. Imma t-tieni net jiena nħobb nilbes ħafna daring fil-kamra. Għalhekk, appuntu għalhekk. Full stop. Għalhekk irid. Immaġina l-iktar ħaġa daring, jiena nilbisha m'għandix problema. Imma mhux jekk il-mistoqsija għax hekk qed tħalliha open to I believe that it's like għax għalija jista' jkun daring li tilbes ta' soru u għal xi ħadd jista' mhux ta' soru ma naħsibx nilbes. Ta' soru jaf tiġini seduzzjoni ma nilbesix. Le, ma l-fan hekk. Bugs Bunny? Aħna u ġejn law konnet nitkellmu fuqha, kombinazzjoni fil-kontest tad-diska ta' Mirjana. Bdejna ngħidu why do we demonize sex? Bdejna ngħidu ħabba religion probabbli għax aħna. Ma it is such a beautiful celebration. Vera. Li we're sexual. Tipo, u jiena l-ewwel waħda, jiena I never demonized imma dejjem kelli kif tgħid dik il-nejr, biża' Maħabbar il-reliġjon, it's demonized, għax. Tabu. ħaġa. Rotta projbita. Mentri, vera xaġa sabiħa. It's how we connect. Jiena nemmen li I prefer it in love, so ma when it's done in love, it's the most beautiful thing. Ġifiri billi nkun libsa daring fil-kamra tas-soda għan personal inħobb. ċem ħadun? Naħseb laqwa ħaġa. Jek tkun tiġik. Jek tkun tiġik. Li inti libsa. Dik hija dik vera. Għax kemm jek tkun undersized u anke jek tkun oversized ma tkunx tajba. Ġifier make sure li l-outfit choice. Għandek punt. Tkun tajba. Għandek punt, Intom għandkom xi daring, le stenna, jiena kienet barra mill-logħba, sal ma ħassaqsija. Ħassaqsija l-Mirjana. Mirjana. Ejja Mirjana. Dawk id-dwiefer x'ilbistilhom. Dawk l-outfits kollha. Jiena naħli fil-kom, jiena seb dis-sena vera sirt bniedma like all out to daring, like full Mirjana, imma fil-kamra ta' sodda vera l-unika ħaġa li forsi kienet naqa daring li l-bist nuċċali tal-vista. Vera le, ġifiri. Vanilla. Ma xrit tmura. Minix vanilla, Għaxrit tmura l-professional look. Iwa, eżatt.
Jina memx dal-ħafna, xbum, daqsek, fimt? Memx dal-ħafna ek, tarrix u dal-affarijiet. Fil-kamra ta' soda memx serving kantu ek. Le, dik fuq il-pike biz. Dik fuq il-pike biz. Dik il-ballun tużax biex t-praktisja, biex tiftaħ il-pelvic floor. Tiftaħ vera, jina namela avviz bis-serjeta kollha. Naħli filkom dal-ballun ġabni flexib, tista' tgħid kważi ninżel split. Besa ngħidlek meta Xkunu taf. Ġas kem t-bounsja fuq, u ġvi. Imma t-bounsja, t-tamel s-ċur t-bounsja sewa. Infatti qabel ma twellet maraj, ituwa ballun. Sewa. So immaġina jiena, s-ċur. In advance. Tistaw t-immaġinaw kem flexible jiena. Mela, u kienet tejl, kienet tejl, jinta ħat inżel split, t-tila. Mux vera. Daqsek bali. Isra. Ewleta mela. Filkom. Ġifiri, anka fil-kamra ta' soda sta tkun iktar daring. Mela, hi. Ibdew minn issa morru. Ġifri ballun jgħinek kemm minn ġol kamra ta' sodda kif ukoll għal. Iva, jgħinek tagħmel performance, jiftaħlek il-pelvic floor biex twellet u jiftaħlek il-pelvic floor għal affarijiet. U kemm kien il-ballun li kellek kif I may ask? Ġifri b'10 €, 60 €. Tagħmel festa. Festa kbira tagħmel. Tirbaħ il-Eurovision. You know? Laqwa 12 € laqat investejt. Investiment Griki, il-ballun. Isma, jirajt ħafna barranin jamlu, xajdulom dawk, mux TikToks, memes jajdulom. Jamlu bil-ballun, no? Mim kollox għamlu, memes, TikToks kollox għamlu. Saret trend issa, Tal-ballun, no? Tal-ballun. U inħusni tajba najt, għax di vera, xin eżempju, anka meta ngħid il-kelma kant, ma nismaħħiex unħares li għal-istess illum il-ġurnata u meta nara ballun fimt eżempju n-nies jgħidu li meta nara ballun niftakar fi meta nara leopard print niftakar fi u vera il-ġim jiena tiegħi meta naraw il-blalen minn daw Għati jasaf Mirjana morru naqbżu fuq ġeja Mirjana allura hekk għamilt naqa hekk jisu ħallit mar in-nies. Definitely 100%. Dik il-konverzazzjoni ħan nirringrazzja CAS, l-air condition tal-Artel. Għax tellajna temperatura. Tal-Artel, guys, jekk tidu tmorru fuq il-website tagħhom. X'tista' tagħmel kar fuq il-website? M'għandix idea. Tamilix dal-affarijiet, don't put me on this spot, you know me, come on. That's you are the person. L-organizzata. Tista' daħal il-measurements tal-kamra. Ejba, jiġu. Kaman bżonn. BTUs. Wow, ċabċi pal-Karlo. Jina mbagħad nistagar. Mbagħad xorta jiġu wara. Xorta jiġu wara jkerlu. Jkejlek il-kamra, jkellek kollox. Imma jkollok idea tajba ta' x'għandek bżonn. Mor fuq il-website ta' CAS. Jonkalla morru showroom Santa Venera. Proset, ta' kienet barra fad il-mara Madonna. Brava. U ixtru l-loba tal-karti jgħidilhom. Dik tiftaf tajda di? X'loba tal-karti? Di. Di taħna, Kantkom jekk kantkom xi parti, jekk naqta dwejja. Eżatt, m'għandkom xi. Koċnis bħal Carlos. Nafek ma' nanna ma' tziju li drabbi l-fnik, dak il-tip, jekk drabu l-lob. Kun taf x'kostum deri, bikset in-nanna. Eżatt, eżatt. Dil-ġdida, għax għandkom l-oħra wkoll. Kien għandi l-oħra, għandkom oħra ġdida issa. Għandna top-ups. Top-ups. Għax għandna dejjem bidlu l-questions every few months. Ma jien ħawat l-ostra ma x'kifet induru. Min jishtiq xħed domanda? Le, għawin għadu kif għamil mistoqsija. Mela Mirjana. Is-sinti mister. Il-baqix li ħornu jħed ħanamlu. Għatlek għamu jgħet jew għet li jes. Le, għalli għanħallu Mirjana samel. Għankomplu. Għax ma tanċ Ma tanċ Ejdin. Mirjana ma rrit namel il-ħorn, Ejdin. Mirjana saqs mistoqsija. Personali. Le, mill-karta. Mirjana. Mirjana's blond. Gravi blond. Ajma. U l-min? Apple. Bananati. Ara. Ma. Marretajn eħbieħ. Raqatu. Hello, is. U kien sejaqa miskin. Waqt tasab Mirjana, guys, tinsew subscribe to our YouTube channel. Għax Carlo tistu isir YouTuber fi xjuħitu. Min jien? Għatawlu il-ħolma tijaw. Indaħħax, għax jek n-nisum bat ħossu għalik. Isir YouTuber? Jitħasru ku jissubscribe jaw. Miskin jamlu effort. Go for it, Mirjana. Dina sepp kullħat jirrelata maħħa, ma nisaqsi li l-ek. Għat esperienzajt diskriminazzjoni. Diskriminazzjoni, flim. It's an open question. Ġifiri ġej diskriminat ħabba dak li jint.
Anything, it can be anything. Forsi għaxarek nokli, forsi għaxek, forsi għaxek. Għax raġel, għax mara. Ejja, naħseb li naraw ħafna li per eżempju meta persuna jkun u ħanibqa' magħha x'anke naf li l-ewwel semmejta għax tipo vera affettwat lili u tipo xi ħaġa ta' ngħid indi, xi ħaġa li għaddejt minn xi ħaġa tiegħi. Li il-weight. U ġieli niddiskriminaw jekk naraw persuna eżempju overweight jew naqra mibrum jew xi ħaġa li they are bubbly. Li they are always laughing. Li daw il-persuni ma tiġihomx ġurnata ħażina għax they are the always laughing, they are always the third wheelers, they are always the I go to għax dak idaħħak. That's so real. Għax dak hekk. Like it's. U minn dejjem u fil-fatt jiena l-iskola it was. Il-problema anke fis-series u fil-films. Dejjem there's that overweight funny friend. Yes, the extra bit, not the main. Fimt li qed mal-ġemp. U dik l-aktar. That's why I liked serving Kant, because she was different. Ejja. You know, and l-fatt li you bring yourself forward, I like that philosophy. Different u unique. Għax għal-fatt li aħna din neġu ġenerazzjoni li ħafna u li tilajn u koll li kulħadd trid ikun bħal kulħadd. Kulħadd l-istess ħwejjex l-istess. Isma' jiena dejt minna. Jiena dejt minna, jien dak iż-żmien kien hemm żmien kien faqa titla' l-belt eżempju. U kienu kun hemm eżempju. Kun perf. Jien żmien tagħna ta' qabel il-perf. Ma kontx perf? Le, aħna ta' qabel il-perf. Ta' qabel il-perf. Warajna il-perf. Zom, għal-dis tal-ġenerazzjoni ta' Perfect. Xor tal-perfect. Moda. JBL. Tkun perf ġifieri tkun minn daw li titla bil-JBL, il-belt, il-kulħadd. Mhux ħad titla l-belt, nitilgħu belt guys. Nitilgħu belt. Le aħna. Ma kontx perf sew. Thank you li batni fil-1970. Aħna eżempju. Iż-żmien tal-belt li l-ħaqtijien, eżempju, jien naf jekk ikun hemm polo shirt ta' ċertu ditta. Tara l-kulħadd bieħu. U jekk ma jkollokx polo shirt bħal da, mel inti m'intix faqa. Intom faqa. Jew eżempju jien naf l-Air Force pereżempju. Jew Superstars. Jew is-super. Jekk ma jkollokx Air Force jew Superstars ma tersaqx lej il-belt. Tax m'intix parti mill-klikka. Ġifieri dejjem xaqt inkun bħal ħaddieħor jew jekk kelli xari wave ikun dejjem nillixjaħ jew jekk kienu jpenġu. Ara jien kelli dejjem eyebrows bih sa jkun hemm hate comments gur jgħidu mela xiex dajthom blond. Tennewhom il-comments, tennewhom. Mela xiex għamilthom blond l-eyebrows għax niċċodajthom. Għax nistgħu għax faqa. Għax xiex il-eyebrows tiegħi mhux tiegħi. Eżatt. U dejjem kelli l-eyebrows bieħu fullu hekk għamlu ħabta in-nisa ta' dak iż-żmien iraqquhom. Kont mort għand il-beautician u l-beautician ma rridix traqqhom li bida please għax inkella mhux nkun faqa mhux nkun. Rid inkun dejjem bħal ħaddieħor men. U llum il-ġurnata vera noħodha bi kbir hekk nara xaħat li bez bħali. Jew nara xaħat jipprova jagħmel bħal. Vera ninħara, fimt? Allura it takes a lot of growth imma dak I can relate to that so much. Ma naħseb meta tara xi ħadd jagħmel bħalek tista' wkoll tiftakar kif kont inti. Mela. And you look at them with compassion. Yes. Like they're there. Yes. They need that validation. Exactly. Very true. Għax inti tkun fraġla, tipprova tkun bħal ħaddieħor. Mela. U ġifieri kelli anke għandi best friend tiegħi eżempju Xona u kien hemm żmien iġġilidna fuq għadi l-ħaġa, kont hemm mistaqsija x'ħadd ilbes eżempju, l ġurnata tistaqsi x'ħadd ilbes biex inkun ċerta li dress code tkun taqbel ma fejn ħammur. Imma qabel x'ħadd ilbes kun irid ikun naf eżatt x'ħadd ilbes u jekk tgħid eżempju bodysuit sewdaw jeans, jiena ħammur hemmhekk bodysuit sewdaw jeans. M'għandek fimt ħalli jiena nkun żgur accepted. I blend in. Nkun żgur I blend in and it's so real. Inti jekk għamilt full circle għax with your song you did not blend in at all. Murejd li kieku kellem mur lura nkellem li nifs metu kontaj ngħidla inti ħatitla fuq palk b'leotard kollha leopard taqbes fuq ballun u tkanta fi żridlek u nisfem. Ora l-di konna mill-erba passi kont ngħidilek naqta' nifsi marriċ. Tmur naħa l-oħra tagħmel it-tnejn minflok erba' u issa tipo qed tisfen like she's for me it's like imma that's why you're unique għax mhux qed tkun bħal ħaddieħor u tipprova tkun bħal ħaddieħor.
Għax ħafna li qalet li you are the full Mirjan. U mind you, xorta tiġi diskriminat. Xorta tiġi diskriminat. La tiġi diskriminat fuq kollox, why not be you? Eżatt. Mill-ewwel. That is my whole brand. Tipo, u vera, jina kontet ngħid l-Abigail l-ewwel, għax li bat li fuq Facebook, jina Facebook ħassartu, ġifieri jekk tmorru fuq Facebook għaxorta ħassibu social media tiegħi u hekk. But I removed the app. Għasirit nidħol. It's such a toxic application. Gravi. Tipo, jina l-iktar li weġġajt, tipo, jina Maltija. Biħana taħaril un għada fuq Facebook. Għalli Mark Zuckerberg ġempilli. Le, kompli. It's true, it is toxic. Tipo, kif ħana bat nispiega, jina Maltija, kontet nirrapprezenta lil Malta. Il-Malti nkazbru himma b'mod ikra ġifieri, anka fuq dal-podcast ġilli rajt kummenti ħżina. Why? Tipo, x'inhu l-pjaċir? Vera, ġenwinament. Wara l-keyboard ħafna nies huma cowboys. Mela, jiena ħadd ma ġie jgħid li xejn. U l-ħaġa li imma hija wkoll jien naraw wkoll ċertu intellett, taf kif, ġifieri kif qabel in-nies kienu jmorru fuq it-suntir tal-Knisja u sforz l-ignoranza ħan nistamak jgħidu affarijiet minn ma jaħsbuhom. Illum il-ġurnata saru jkunu qudiem il-keyboard, ma jirrealizzawx li jisom qed jgħidu fuq it-suntir tal-Knisja, ġifieri ma tgħidx fuq it-suntir tal-Knisja u tgħidu online xorta l-istess qed tgħid. Jgħiduhom. Jiena l-problema tiegħi mhux li jgħiduhom, li jħossuhom dik. Tipo, how can you live with yours? Le, naf. U jiena qas nkun ġifieri jiena qas ngħid. Jien nibdajt nixtieqlhom għal-imħabba. Nibdajt jaħstra. Tixtieq must be something wrong. Find some peace bil-force. U kif tikteb xi ħaġa ma żżommx emozzjonijiet taħt ieħor. Kif tgħid ħanikteb di u ma żżommx moħħok li dik ħatweġġel x'għatti. U ma tafux dak il-briedem jien anke ma sħabi li huma sħabi u drawni. Kien hemm xi kumment li vera weġġak. Kumment li vera weġġani. Li da żejjed, da wisq. Pjuttost bil-kontra, naħseb. Titnejdilkom storja. U ħanejda x'jalla dil-persuna taraħda l-podcast. Go for it. Mela, kon noħroġ ma' xaħati ma' persuna. U insomma, l-ex ta' dil-persuna u tanċanda grazzja miegħi, ovvja. Normali. For normal reasons. Niftakar jina fil-semifinal ta' Malta kien joħdu l-mobile biex ma nqox nara comments. U jien, konnu qed naraħħom I used to fixate on them, ġifieri narħom. U daw kienu jaħsbu li tipo jew ħanqod nikfi jew niġi ħażin jew hekk. U vera, it's not healthy li noqgħod naraħħom xorta x'dej do x'imkien jaffettwawk. Mhux noqgħod nikfi u niġi ħażin nosni ħażina jew kera jew xejn minn da ma jaffettwawk, x'imkien ġo moħħok jaffettwawk. Xeħħaw iduru. Eżatt. U niftakar momenti qabel ma tlajt fuq il-palk da, fil-final kien. Fil-final, Ftaħt insomma xiril li tellaw xi TVM jew xi ħaġa xi intervista u dil-persuna kitbit li diżastru totali u nbidlet. Kienet di l-ex. L-ex tal-ex. L-ex tal-ex. U intilhom f'qajt nitħaq, tilhom diżastru ma jkollokx talent, dak diżastru. Ġibhom, ħanejdilhom jiena bdejt sejra, and it gave me. It empowered you. Which Sofjala qatt ma rajt ġifier. Allura jiena il-kummenti. Ħassejtek faqab daqqa waħda. Jagħmluli. I'm gonna show you. Għandu jkun. Fuel. Jaħsajn nitħassaru ma xnejt tara qed jirrabjaw fuq il-comments u jien iktar qed jagħmluli jien bis-saħħa tagħkom nies li għamiltuli l-hate comments għamilt music video tal-bliħ. Barra minn hekk iktar ma titfa' hate comments iktar jitlaf l-algoritm. Iktar ma titfa' hate comments iktar jaraw l-affarijiet. Thank you very nice. Imma kien mument. Next question. Min imissu? Int. Jien mhux issaqsek jew. Itfaw, min irid? Itfaw Mela, inti ma saqsejt. Manka jimax. Għandu waħda ironika jien. Ara. X'inhu l-ikbar inċident tal-karozza li qatt kelle? Xaħat kellu incident tal-karozza. Mhux ħajder taċċa. Diva down. Not down. Jiena kelli wieħed naqkraħ ukoll. Ma gra u ma nafx kif tipo għadna ħajja vera
basically kont ġeja minn kemp ta' Sfejn, ġabar nurs tiegħi mill-airport u l-nurs tiegħi kellu dil-karozza li kien iffissat fuqha. Kienet Lana kien semmija, it was his baby. Literalment iffissat. U ġi għalija u ġara xi ħaġa d-dar fej oħtu sakret barra u oħtu għandha 16 u ġennen. Għalli Madonna jġri ħammar, whatever. U mux għax kien jitkessa, imma kien mifxul u bqajna d-diħlin ġoħajt, dorna xi darbtej u l-karozza ġiet total loss. U konna jiena qoddim u 3 minn wara. Kien hemm wieħed underage għax tipo ta' u tipo ħriġt għadni niftakar sissa xiet tajbu ekket taħt il-bib u għed it's okay. Ma t-tsin. One xet jiġri. It's not okay. No, it's not okay. U tu xet nejt. Tipo xirni. Yes, you want to tell yourself that it's okay. U ħadd ma ħareġ b'girfa waħda. Imma ġew tipo tal-leża, ġew tal-fire, ġew tal-ambulanza u ħarsu lejna u jgħidulna. Għada morru l-quddis mal-ewwel għax ma jistax ikun. Tipo ma jistax ikun. Jien rajt ir-ritratt tal-karozza. Imma l-karozza like Biċċuta. disaster. U ta' tijak kif kienet li ħbat? Jiena tiegħi total loss. Int kontet issuq? Jien kontet insuq. Total loss ukoll? Mela. Jiena kif ġabwa fuq il-medja ma kienx tidher gravi kemm kienet. Eżatt, jiena sibta ħabta żgħira. Inti rajta l-karozza? Orgni ġiet minn qudiem. Crazy, Ġara. Not 20 imma l-mintejdu, maċina vera ta' jina jekk jinsir famuża xi darba u żommuh dal-filmat. Jekk jinsir famuża xi darba ħaġa nagħmel serje u film fuq ħajti. Fikir min jirbaħ l-Eurovision u jkun ħajmut like 24 hours. Lada u jabbit fajla li l-infanzja 6 snin. L-adrenalina. Dik il-ġimgħa. Fil-fatt għamlet jumejn hekk. Tipo x'inhu jiġri. U nżomm u l-affarijiet sbieħ li minn kull ħaġa ħarġ ħaġa tajba. Jiġifieri da jiena kont vera domna l-MFTC fil-għodu u kien hemm ħafna nies li sinhom ħażin for a change u qalu mill-kontestanti stess li qalu li jiena xrobt. Tista' tgħidilhom inti jiena kif kont xrobt, jiena melħ ġejte qasaf ġara u niftakar sejra. Għatma smajt l-espressjoni melħ. Dawek da-żaza. Melħ. Sejra Mirjana jixrob. Le, maċċala. Għax kienet it-tajji tipo dew ikelmu għan-nies u ma rridx Le, jina drink wieħed ma missejt maħalli. Ma missejtx lebda. U kien hemm kulħadd xut. Għax jien dal-after party it was too overwhelming għalija, tipo at a point is-sakkar tal-nofsija ġol-bat. La mobba kollha nkellem il-ħadd. Sellot, kulħadd l-unika ħin li ħallewni waħdi naqa' n-nies ix meta daqqew serving kant biss. Il-bija ħin kollu. X'kulħadd beda jisfel. U bdejt ħosni ħażin, familti kienu fuq wara, biex nasal għall-familti rid inkellem xi 20 mirru. U neħela xisi oħra, it was a lot. Anyways, vera domna l-MFTC anka jinkelli dancers, kienem ġiġ outfit changes, il-blalen. Kienem ħafna affarijiet. It was a late night. It was a late night. U niftakar mort drive through bat ma Destiny u ma Sara. U soqta d-dar, irqat Max xi 3 sigħat, 4 sigħat. Xadda kellna l-meeting. U kienem dal-madoffi dopo, program ta' dopo. Kenna nqumu biex immorru l-MFCC biex namlu dal-program. Jina qomt bil-make-up tal-ġurnata ta' qabel biex nkun ta' parsi winner, make-up. U jienet insuq f'sensija kont kollox so kien il-lights għamlu red, orange, green. U jina soqt. U f'daqqa waħda meta qbist il-lights tiġi karozza minn hawn. Hemm lights oħrajn. U daħal ġofija ma immu għax jien niftakar eżatt il-ħarsa tiegħu irrealizzat art. Ma ħares, kien hemm malfunction fil-lights u ma ħares. Fimtu jien kont diġà I was too far off biex nieqaf u daqqa ta' Ġesu kienet, id-daqqa kienet kbira. Li jiena bil. Dak il-ħin ħsibt xi ħaġa ent. Le, jina... Maċ illa l għadni kamer baħt il-Eurovision. Le, your life flashes before your eyes. Iġifiri taħseb ħafna affarijiet. Umbat sara kollox isu slow motion, bat intlif minn sensija. Gravi. Bella, jina intlif minn sensija. Jina naħlifilkom, la gundalla ma kelli xej, brasi kissirt il-ħġieġa. Kelli għaw kollu viola,
Għax jien bqajt bis-seatbelt imma physically tirt. Jiġifieri tirt u bqajt bis-seatbelt. Kelli hawn vjola. Fimtu bqajt hekk. U mbagħad il-mobile waħdu l-iPhone għandu di xi ħaġa vera tajba, tistgħu taqtaw hekk tridu, tamma di l-iPhone għandu xi ħaġa vera tajba, ma kontx naf biha, ċempel waħdu meta jiddetektja li kont f'accident. Naħli fil-kom. That's great. Jien kull ma niftakar nisma' f'idnejja you've been in a serious car crash u jċempel l-ambulanza. Illa how good. Jiddetektja l-mobile minn ħaġa tal-ġubijiet. Bil-bajk. Mela. U jien ma ħsibi ta' sabiħ. U jien ma ħareġlix l-airbag. U niftakar dan bl-adrenalina li ħabad ġo fija ħareġlu l-airbag u ma ħareġ mill-karozza u ġi għalli x'ma nagħmel x'għandek bżonn. Qedlu ċepen Stephen. Minu Stephen? id-direttur tal-proġett li. Għax jiena magħrufa li mmur kullimkien tard. U jien kunet jistennew nis-CEO tal-PBS u Stephen l-MFCC. Minu Stephen? Il-Creative Director tiegħi, Stephen Levi. Stephen Levi kammu brava. Mela. U għetlu ċempel Steve. ċempel Stephen. U Stephen kon ġo accident. Fej għalli, għetlu fej chicken. Fej kienem il-marafxem. Fej chicken. Fej chicken. Għalli fej għetlu għazebbu. Fej chicken. Ma nafx jekku xax kont mitlufa minn sensija, ma dafġiex minuti ġi. I didn't know it was so serious. Ma konx daqsek il-bu. Eżin, għax l-MFCC għal-ħazebbu. U jekk inkmin il-ħat. Jien ħazbu li kelli spinal injury bil-qata u bid-daqqa jinsa għajja xej ma bdejt inħoss joqorsuni u jarxuni My God, that's scary. Biex jitella warġol Mirjana, you deserve a film bis-sena. U bdew jgħidu spinal injuries u jiena bdejt ngħid il-aħba men. Għas jista' jkun il-batti li rofx lu għandi spinal injury. Kif għara nisservi għal-kant? Kif għara bes fuq il-ballum? Jgħid beda dej minn ġomoħ. Ma trabtuni għax fuq l-istreċer eka mill-ġurnatekin. L-istrina, għawsi. Mela. U biex ċaqal u għas tiflaħt ċaqla. Jien minn ħares sewet eġi fil-biraħ. Xej, ma tistax tiċċala kienet jisa. Il-bira konna t-nerbħu l għadinek. Ma persuna li saret taf, Chloe. Kont għalli panikja. Go, ver. Steve għalli, minna kien accident, ejja ġi l-isptar. Il-bisserjeta. Tipo, l-alkohol nasibadu ġoras, xie ġifiri. Unċempel di budget Petra l-ħabba gbra tal-Mirjana. Petra li tkanta. Dajja, best friend tijaj. Mirjana xġora, għajn tipo. Għaxin kullħat tipo kif jista Mirjana kienet mara. U Petra kienet tipo on-call, tipo kif iżżomm il-mobile, għalt li. Mela, actually, Petra kienet fuq l-istem tal-mobile qed insuq jiena f'daqqa waħda bdejt nisma' mir, beda jmur il-bot lejna. Mir. Madof. Jien xsebt, l-għada qomt u xin rajt l-artiklu għax nafx minn tella. Xsibta, konti għet nitkellem ma' sabi, għettilom Mirjana, għettilom l-isptar, uħazbu għaċajta. Għax, u jien dak il-ħin, it's not a joke, ta' mill-li għettejt, it's not a joke. Jien xin rajta, Et le, u rajt ma l-ewel niprofa minn tellaħħa u jek għalli naru xċajta jew le. Għara s-sorsu. U għeja. Jien kont l-MF saġġejt nara l-Eurovision u għek. Imma. Oh my God. U kon niċċekki fil-comments imma rajt imma ma konċ naf li serja daqsek. Kienet, għax ma ġabux kienet serja daqsek. Fortunatament, guys, vera. Le, ma tajdġ naspiċċaw. Mela, għedin u vera, vera Le, fadlina l-ħar domanda. Mela, l-ħar istoqsija mela. Sarantan, thank you for the vita. Thank you, Baroness, low fat u high protein. Għana waħda imma. Dak mux baroness ma. Dak mozzarella, na willi ħannuħu bieċa mozzarella u kwan. Thank you, Arbi. Mela, li ħanamlu kullħat ħajħarser mistoqsijiet tijaw. U ħanazlu laqwa mistoqsija. Għazlu wahda. U ħajweġiba kullħat. Għazlu li wahda ħajweġib kullħat. Għazlu laqwa mistoqsija li għandkom. Li baqanna, Għaw, vera ħat pieċir, guys. You're such an awesome group. Vera għadna gost. Proset, guys. Salami, Monti. Jox ma tanċadni noħroċ, imma Taf kif meta tkun dik il-burdata li tkun ilek ma toħroġ anke jekk mur sanna. Tuħu gost, naħseb għalek. Thank you. Grazzi. Aħna ħanażlu laqwa waħda li naħsbu aħna, bat intom ħatażlu laqwa waħda. Eżatt. Mela. Mela, ħanażlu fl-imkien. Go, Chloe. Waħda.
Oh, nażel waħda għandek. Din l-esta zilta. Għajdinna. Inti għażel waħda sura li Kem temmen fik innifsek. That's a good one. What's your love language? That's a good one. Jek tista' terġa' tgħix mument romantiku wieħed li ma tkun. That's a good one. What can't you live without? Lalla, ma taqtli what can't. What Inti moħħok maħmoċ, inti moħħok. Ma xieħsib ta' post tamlu il-ħajek id-domanda. Fakruna ħajdukom xaħġa, mux ħajkolkom spazju biex da, ma darba l-BBC għamlu l-intervista. Isserġaw. Le, għajda. Le, ma nistawx nuru għamma. Le, tistaw turu, darba l-BBC, għanzi aħjar, il-BBC darba għamlu l-intervista. Meta kont London, kien hemm il-press u hekk, għalu li since, insomma, hi, this BBC reporting, għalu li since you can't say the word, għatlu you just did. U bjat u tanti panikjaw illi tal-kamera għalla jbirek u għalla jista kollox għallu I just did an elementary school mistake and I didn't put the camera on record. Yeah, right. Yeah, right. What can't That's a very good, that's a very good. Jinta ġobni l-imħan għamlu tajt minn daw l-erba. Tom il-direttur, issa tlifta l-karti għaj. Tista' terġa' tgħix mument romantiku. What's your love language? What can't you live without? What can't you live without għalija jew moment jew kemm temmen fik innifsek waħda minn dawk it-tnejn. Okay, waħda minn dawk it-tnejn. Għażel hija. Anzi, tistgħu twiġbu l-imtidu. Jew kemm temmen fik innifsek, jew Mhux hekk ħamlu ġbhom it-tnejn. Ara. Kemm temmen fik innifsek and what can't you? Anzi. What can't you live without, Abigail? Carlos. Toġobni int. Toġobni int. Insomma, vera. You know my good book. Ja, sepp, jekk hemm xi ħaġa li ċertezza li jispiexxa jnun ta' nibqgħu ħbieb. Issa l-aħħar ma nafx meta ġej. Le, nista' ngħid xi ħaġa naqra simili, naqa' filosofiċi tnej kemm temmen fik innifsek u what can't you live without ġurħan għamlu. Jew kemm temmen fik innifsek, jew mument romantiku li kieku tixtieq terġa' tgħix għax tant kien sabiħ. Li kieku tixtieq terġa' tmur hemm. Jiena jew kemm temmen li kien nifsek nagħmlu. Le, nagħmluhom it-tnejn u kulħadd jażel xi rid iwieġeb. Kemm temmen fik innifsek? Le, jażel mhux. Kemm temmen fik innifsek? Carlos, ħanażel li temmen fik innifsek. Għax Xara ħassejtu jien. Mhux ma naħsibx li hija risposta eżatta ta' dik id-domanda, imma nemmen li whatever you believe in, jekk you fight and you deal with it the right way, you get it your way. Spiega aktar. Taf kif ġveri, f'dak kollu li temmen li inti kapaċi tagħmel, jekk taħdem għalih, jekk you work hard for it, jirnexxilek ta'. You can achieve it. You can achieve it. So temmen fik innifsek inti. Proset. Ovvjament, mbagħad hemm affarijiet li jekk fiżikament ma tistax tagħmilhom, mhux se tagħmilhom. I mean, mhux se nerbaħ medalja l-Olympics għax issa too late. Taf kif? Trid tkun realistiku wkoll. Ma tżommx lilek innifsek lura, temmen li timporta lilek innifsek. Jekk ngħid li rrid nagħmel hekk, neqpa u nagħmilha. Well done, that's a great trait. Bravo. Naqbel miegħek. Intom, romantiku, moment romantiku jew kemm temmen fik innifsek. Hemm xi żigużajk hekk. Seven. Min irid. Daw it-tnejn kollu. Daw it-tnejn konsultaw il-xulxin. Aħna minna żbad fajni, aħna minna żbad fejn aħna xulxin daw. U da għabdu. U dik iżaddelti għajdi kan għal eyebrows zebed bojotta, ma konna ġanduru u mġana. Bixerjaw njetturom issa jew qatt. Wara ma sekin bil-blix ma. Kem nemmen fija nifsi, illum il-ġurnata ħafna. But it wasn't always that way. Kif ovvjament diġà u għażilt zil-mistoqsija għaliex naħseb vera importanti temmen fik innifsek. Because anka jekk ma kollox jitlaq u kollox imut f'ħajtek, kollox jivapora u kollox you are left with yourself. Dejjem f'kull sitwazzjoni f'ħajtek. Anka partner u inti dejjem irid ikollok dak il-kexxun li żomm tiegħek u jkun tiegħek dejjem tiegħek. So jekk ma temminx inti fik innifsek, min ħajmen fik. Min ħajmen fik.
And it's so important, għax vera, eżempju, niltaqa ma' nies, vera kollhom potenzjali, ġifieri sa' Chloe stess, eżempju, there were a lot of times she doubted herself. Per eżempju, kun jidil ma' kif, you have so much potential, you're so bright, vera brava, dek żgħira, fimt? And specialment for the upcoming generations, għax ma kellix min jgħidu li dad diskors, fimt? Dejjem kont infittex jien nara dokumentarju, nara hekk u nara hekk. It's so important to believe in yourself, dejjem, every step of the way. Anka, even if you're shaky about it, even if you're not sure in what you're doing, believe it. U dik naturali li ma tkunx ċert li am I doing it right? Jekk nagħmelek aħjar milli nagħmelek issa. Għamel imbagħad. Hija normali, il-biżja normali, minti il-moħħok titgħidlu thank you tal-li qed tipproteġini. Imma jiena ħanagħmel dak li naħseb li hu tajjeb. Sal, l-outcome mbagħad jara Alla fil-verità. Imma yes, nemmen ħafna fiha nifsilhom il-ġurnata, but I encourage everyone to do it, specialment the upcoming generations, the teenagers u t-tfal. Ħafna. Thank you. Proset. Chloe. Alla. Titmur jien? Le. Jiena tija jekk xwili, jekk tista' terġa' tgħix mument romantiku wieħed nkun all different. L-arus tiegħi tissa huwa vera. Tissa. Importanti nispeċifikaw li U għata 21. Għata 21. Tista tajt tissa u forsi. Barra kordi għajt program. U kienu mbaturi u konti ġaħassajt. Ġifiri, l-Catchwood. Meqru. Bera, Miguel. Eżatta. Miguel. U għabnidem vera malu. It's not easy for him to express tipo how he feels about me, about film ġifiri. Darba għal-birthday, tipo, kisib li card u extra spiegali, like, full on, like, ħareċ xieħos. So it was a moment I was like, wow, tipo, iġbiri da vera prov, għax he really works on himself, għax induna li jena kontet inħos. Kate? Ħafna. Xidwejja. Veris li jena, I wished li xaħat, tipo, jgħid li da kollu, tipo, li dan nisma, I guess. Vera ħadim fuq nifsu biex he opens up u imti sa timmaġina miex xej, għal, għabra nħobbok illa kemm inti nħobbok. U I was like, wow. Isma, jibberġbuni dal-momenti romantiċi. Teddy bear la rustaħħa, vera Malaj, u nejtin u koll, right? Dak għandu mistoqsijiet. Għajdu li moment romantiku li. Ma sekonda, Le, wara nejtin. Ja, romantiku għanġen. Dak, Mbagħad ħabżu fuqek. Għax vera nħu peċinek Jiena. Sorry. Kont nitkellem ma' persuna sewa, ex. Ma minna naħseb xi 7 xhur nitkellmu qabel ma ltqajna. Sewa għax kien joqgħod barra. Barra, U meta morna morti jiena u ltqajna u kollox. Wara 7 xhur. Wara 7 xhur imma it was video calls. U meta intense. U meta ma tagħmilx tipo affarijiet bħal sess u hekk naħseb mal-ewwel naħseb aktar you build. Mhux hekk. Taf kif? Expectation hu. Eżatti. Intimacy. U kont, it wasn't anything filmed like big, ma għalija it was, we kissed, and dak il-moment, għalija meta jgħidu fireworks, it was fireworks everything, ġifieri, imma I never felt something like that, it was fireworks. U jindi vera għalija li ma tagħmilx l-affarijiet mal-ewwel, maġla, għax tant naħseb. Naqbel, jekk iva. Eżatti, kont kif ikunu l-moment. Ma stajniex probabli ma nafx xejn jiġri, it was good. Li tistenna kultant. Ma, that's the most romantic. Owen u Mirjana, għandkom xi waħda. Jien ma tantx nagħmel affarijiet romantiċi, imma eżin. Nagħmel affarijiet li mbagħad jispiċċaw jinħassu hekk vera romantiċi, imma fir-realtà ma nkunx qed nagħmel tefert biex ikunu romantiċi, għax vera m'iniex mit-tip li noqgħod nixtri l-fjuri u li noqgħod nagħmel hekk taf kif anke eżempju biex proponejt. Alright, xtrajt iċ-ċurket u għamilt da, imma mbagħad tipa vera proponejt taċċajt konna qed nibsu biex noħorġu, mbagħad tunżil tarkub tejja. U luketlu trid tiżżewwiġni.
U vera Tipo egg. Taf kif tipo qed nilbsu biex noħorġu, laqas qed nieħdu drink jew xi ħaġa jew kulħadd jagħmel amma min. Surprise, Eżatt, spontanja. Ma bidix jistenni, allura dik minn issa tiġejja xi ħaġa romantika. Le, għax la kont iddeċidejt li ħana minha. Morru, tinsi. Le, la ddeċidejt li ħana minha, taf kif. Ma jnafu bad darba eżempju kellu l-birthday look u organizzajt biex morru Bratislava. Sħabi kollha kienu u ħbib tal-luk ukoll kienu ġejjin. Jien ġibt il-tickets għal-VIP lounge, allura tlajna fuq, u bad kif inżilna isfel u kont sejrin għal-gate sabhom hemmhekk fil-restaurant, hemm kulħadd beda jgħid happy birthday u tgħidx kemm tħaqna x'kien hemm group patients u bdew iċabtu jkantaw ma' u tipo kulħadd bdew jgħidu daw biex qegħdin magħna tipo. Ġifieri dawk l-affarijiet hekk nagħmel ħafna. Imma mbagħad mhux minn dak it-tip li noqgħod nikteb il-poeżija. Imma that is romantic when you do something for someone else. Spontaneity is romantiku. Fimt ġifieri iktar affarijiet hekk. Għajmil il-proposal setat kien. Ma tgħidix eżempju noqgħod nimxi hand in hand eżempju. Le? Jiena mhux hand in hand jinek. U jekk jista' jkun hekk u hopping. La ma tħobbniex. Le, ma nħobbx, hand in hand ma nħobb. Nħobb, Mirjana. Jiena naħseb moment, mela, jiena qasmu kont ma xi ħadd sensittiv bħal Jade. Jien sensittiva ħafna. Nikpi bużżieqa jien ħafna. L-Eurovision biddilni, I'm very... Mux emotionless ta' ma dnix nikbi daqs kem kont, it's very weird to explain, ma anyways. U Jade bħali eżatt, ġifiri sensittiva naħseb iktar minni. U niftakar, u tħobb ħafna diski bil-Malti, u tħobb mużika, u tħobb il-Eurovision, ġifiri, għatma kont ma xaħat bħalet, tillallu xbalt. Tħobb dawn l-affarijiet, tillallu xpjaċi. U darbet til-em song, għet għadajem d-bikkinu, u darba kont semmajt għal-ex tijaj, u ma kienet ċoġbita, u kien xieġbod diski bil-Malti, u jien nikbi, nismaħħa u nikbi, diska tal-vocal coach tijaj, Pamela Bezzina, qalbi kolla l-ħajti kolla jisima. U diska tejt, tipo, kif kienet tibza mill-imħabba, mbagħad taltaqat ma' Elix, ma' raġel tagħha, tipo tfaċċaw, u saret temmen fl-imħabba, u ħudni kif, aċċettajtni kif jien. U niftakar konna din fil-karti tilħan semmak song il-Jade. U niftakar, qed nismawa fil-karozza, u ħarisna lej xurxina, jnejna, u għamilna, u għaffet mal-ġabu teċ kem tannaqna, u għek għajti kemmi sabiħa. And you're like, this is the woman for me. This my wife. U tal-kart safri kont ħansemmija, Arawna qata, għatma kelli xaħtek jena. Mela meta konna Basel, tat set cards. Eżempju, wara, eżempju, you're going to waste today, go kick ass, per eżempju. U wara tiktib li messaġ, eżempju, I love you, you got this. Għamlet set ta' cards, tatom li l-Chloe, u randomly, meta konna kunu wara xi rehearsal jawek, tiġi Chloe bil-video, u tiġi l-card, u jinnikti. Għax kienu l-bot minn xurxin, so isa biex dejjem sweet. You're lucky. Għax message faċċi tibat, u ma jina li għadak l-effert. U jina li nara ħajek nejt, this is what Mirjana always deserves. Jien nibqalek, Chloe. How sweet. Guys, vera ħat pjaċir, għantukom reglani. Tal-online intimates, għanibqaw fit-tema. Għana xem jek data Chloe. Mela. Le, dawn. Personalized. Personalized. Xem, le. Isma, daw fjom minn kollox, ġifiri anka per face serum. Kurjusi. Anka jibbaċeri. Għana rajtawkom. Creams. Wow. Creams. Wow. Fem? Peres li tisfem, fem, jgħamlu l-muscle relaxing gel. Warming. Jena xit minn face mask. U anti-aging cream. Rigali Harmonter Customized Nation. I love it. Pass it on. Jista jkun ħaġa. Vera fajstajn. Ija kolla Nathan. Thank you. Grazzi. Grazzi ħafna. Ma dita Chloe. Eħan niftaħ sanata. Oh, yeah. Biex Għaxa Abigail għalet li tritu waħda bħala.
Salatu, no? Għamil wahda tunta, għamil wahda. There you go. Ma kemmi. Guys, grazzi. Għaldi bista minn tiġi 4 darbit biex taqqat 7 erba. Wahda xħatam. Wahda xħatam. They were a fantastic group. I love Amazing. Grazzi. Grazzi għu tal-li ġejt. Thank you ħafna. You warmed my heart. You really sweet people. Thank you, Rilka. Oh, Hanal, with another thing that really warms my heart. Ħat kantanna kanzunetta. Annalise. Ix-xita dejjem taqafu. Ħajerġa badila. Ħanħallikom f'di Annalise. Grazzi tal-li ġejtu, guys. Ħallikom f'di Annalise u narawkom in 2 weeks. Ciao guys, thank you very much. Tab tipa l-Annalise. Go Annalise, take it away. Adesso arriva lui, apre piano la porta, poi si butta sul letto e poi ad un tratto io sento afferrarmi le mani, le mie gambe tremare e poi spegne adagio la luce, la sua bocca sul collo, al respiro un po' caldo, ho deciso lo mollo, ma non so se puoi farlo o lasciarlo soffrire, l'importante è finire. Adesso volta la faccia, questa è l'ultima volta che lo lascio morire e poi ha talento da grande lui nel fare l'amore, sa pigliare il mio cuore e poi ha il volto sconvolto, io gli dico ti amo, ricomincia da capo, è violento il respiro, io non so se restare o rifarlo morire, l'importante è finire. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Fjord de Vita, Kassar Air Condition Systems, Sphinx, Good Earth, The Hive Childcare Center, OK Home, Sunlab, OnlineIntimates.com, Bimania Party and Fancy Dress Supplies, Customize Nation,